Kienet attività differenti mis-soltu dik ta' tnejn kmieni filgħodu fejn il-mexxej Laburista qasam minn Għawdex għal Malta biex iħoss dak li jħossu l-Għawċin l-aktar iż-żgħażagħ illi ta' kull filgħodu jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer minħabba x-xogħol. Joseph Muscat qabad il-vapur tas-sitta ta' dalgħodu iltaqa' ma' bosta ħaddiema Għawċin illi ta' kuljum imorru lejn Malta għax-xogħol itkellem magħhom dwar l-iskariġġ illi jgħaddu minnu ta' kuljum. Ġejna apposta f'dan il-ħin mal-vapur tas-sitta ta' filgħodu sabiex nesperjenzaw first hand. Għaliex ħafna Maltin meta qed jaraw li tilgħu fuq il-vapur ta' Għawdex jħarsu iktar bħala vaganza jew ħaġa jew oħra, u anke f'ħinijiet differenti tal-ġurnata ma jkollokx il-feeling li hawn bħalissa ta' massa enormi ta' nies. Ta' kuljum mijiet ta' żgħażagħ u adulti Għawċin jaqsmu l-fliegu għaliex l-impjega ewlieni tagħhom jinsab Malta. Fil-fatt huwa stmat li madwar 1500 persuna Għawċija taħdem Malta. 1100 persuna taħdem mal-gvern fil-waqt li 450 persuna jaħdmu mal-privat. Għalhekk li l-impenn ta' gvern ġdid huwa li joħloq xogħol għall-Għawċin f'Għawdex stess, tenna Joseph Muscat. Naraw li iktar xogħol min-naħa tas-servizz pubbliku f'Malta jiġi trasferit għal Għawdex biex dawk l-Għawċin li jridu jkomplu jaħdmu Għawdex jkunu jistgħu jagħmlu dan. U mbagħad li noħolqu xogħol produttiv fis-settur privat f'Għawdex stess. Naħseb li kien istruttiv ħafna dal-għodu li tara tant nies, speċjalment żgħażagħ li qegħdin jaqsmu ta' kuljum. Melissa Vella għal One News miċ-Ċirkewwa.